Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new Sciator Rona. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Omna Malta u diġa qegħdin Sqallija. Illum ħanoħodkom miegħi f'waħda miż-żoni kostali mill-iktar sbieħ fi Sqallija. Ħammorru Ġardini Naxos, post li joffri sbuħija ta' baħar, storja kif ukoll eruq antik immens għax fil-fatt l-ewwel kolonji Griegi lura fis-snin qabel Kristu kienu qegħdin f'din iż-żona Siċiljana, f'Ġardini Naxos. Knockabout Sicilia jibda issa. Min Pozzallo batt il-vjaġġ tiegħi lejn id-destinazzjoni tal-lum u f'inqas minn satejn ser nasal Ġardini Naxos. Tul it-triq inħalli warajja l-veduti kostali ta' Sqallija u nsuq lejn iċ-ċentru tal-gżira, ngħaddi mill-pajsaġġ ċentrali Siċiljan, żona ta' għoljiet u widien. Ix-xemx tiddi fuq il-ħitan tal-ġebel tal-qedem u kultant tara rħula mibnija fuq għoljiet imbeda. Kull dawra tiżvela veduta ġdida, xenarju sabiħ u rtzizet rustiċi, dejjem akkumpanjati mir-riħ ġentili tal-Mediterran, li eventwalment jerġa' jiggwidani lejn il-kosta Siċiljana. Ġardini Naxos, ġawra kostali imdawra fuq il-Baħar Jonju ta' Sqallija. Ġardini Naxos huwa aktar minn sempliċiment destinazzjoni tal-vaganzi. Huwa post fejn l-eku ta' ċiviltajiet antiki jarmonizza mal-ħajja vibranti tal-lum. Ġardini Naxos itiktoma tajba tal-ħajja li jgħixu n-nies tal-lokal, il-ħajja awtentika Siċiljana. Din il-belt darba kienet il-bennina tal-Griegi fi Sqallija u żomm sigriti u stejjer li qed jistennew li jiġu skoperti. Illum ser nesploraw Ġardini Naxos, post li joffri taħlita perfetta ta' storja, kultura u faxxinu kostali. Din l-ewwel parti ta' Knockabout Sicilia sejrin nesploraw u nsiru nafu naqra iktar dwar l-eruq storiċi ta' Ġardini Naxos miċ-ċiviltà Griega li kienet tgħix hawnhekk sabiex imbagħad eventwalment tul is-sekli Ġardini Naxos sar salib it-toroq ta' ċiviltajiet differenti. Dawn il-fdalijiet Griegi huma aktar minn sempliċiment ġebel, però huma rakkont. Ejja nimmaġinaw immorru lura fil-qedem, nimmaġinaw din iż-żona mimlija attività, negozjanti ibiħħu oġġetti differenti, filosfi jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom, ċittadini iqimu fit-tempji. Huwa inkredibbli kif din il-belt daqshekk żgħira kienet il-Mekka u l-qofol taċ-ċiviltà Griega hawnhekk fi Sqallija. Fis-sena 734 qabel Kristu, il-Griegi minn Kalċiżi żbarkaw hawnhekk u għamlu Naxos l-ewwel kolonja Griega fi Sqallija. Sar ċentru vitali tal-kummerċ u l-kultura li sawwar l-identità tar-reġjun. Dak li naraw illum huwa sempliċiment framment ta' dik l-era notevoli. Tempji, ħitan tal-ibliet u artifatti li jittrasportawna lura għal aktar minn 2700 sena. Immaġina kaw 3000 sena ilu. In-negozjanti ġabu l-merkanzija tagħhom minn madwar il-Mediterran. Il-qassisin lestew ir-ritwali reliġjużi tagħhom fit-tempji kbar li kien hawn. It-tfal kienu jilagħbu l-lob tagħhom fit-toroq. Literalment Ġardini Naxos, kull ġebla li hawn taħtu tirrakkonta storja.
Il-wirt storiku ta' Ġardini Naxos ma waqafx mal-Griegi. Fil-fatt din il-belt tul is-sekli rat diversi ħakkiema fosthom ir-Rumani, l-Arab, Biżantini, Normanni kollha ħallew l-influenza b'saħħitha tagħhom kemm fil-kultura kif ukoll fl-arkitettura biex illum dawn kollha jingħaqdu flimkien biex joħolqu belt sabiħa kif ukoll diversa. U din il-Knisja, pereżempju, mibnija fis-seklu 16 fuq fdalijiet ta' tempju Grek li jissimbolizza kif Ġardini Naxos ħaddan l-istorja letteralment f'saffi. Kull kantuniera ta' triq hawn għandha storja tistenna li tiġi rakkuntata. Huwa simbolu ta' kif il-belt ta' Ġardini Naxos ħaddan il-bidla fil-waqt li żammet mal-eruq tagħha. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, iqgħu hemmhekk għax kif tiġu lura ħankomplu niskopru Ġardini Naxos. Knockabout jirringrazzja lil Side over the seas with fear to ferries. Ġardini Naxos toffri numru ta' bajjiet sbieħ, xi wħud minnhom bir-ramel fin, oħrajn biċ-ċak. L-ilma baħar taħt ix-xemx ileq jistiednek biex tinżel tom. Hawnhekk ukoll ftit il-bogħod issib il-Park Marittimu ta' Iżola Bella, 5 kilometri il-bogħod biss. Daw kollha li jħobbu l-ħajja ta' filgħaxija, ifittxu postijiet biex jieħdu xi drink, Ġardini Naxos għandu ħafna x'joffri, però Taormina qiegħda ftit minuti il-bogħod biss. Fl-opinjoni personali tiegħi din iż-żona Ġardini Naxos l-aħjar xhur biex iżżurhom huma Mejju, Ġunju u mbagħad kif jgħaddi s-sajf, Ottubru u Novembru, għax ikollok il-bajja għalik. L-attivitajiet u l-eskursjonijiet li tista' tagħmel minn Ġardini Naxos ma jispiċċaw qatt. Għalhekk illum iddeċidejt li naqsam magħkom uħud mill-eskursjonijiet favoriti tiegħi li tista' tagħmel minn Ġardini Naxos. Wieħed mill-aħjar mod biex tesplora Gole dell'Alcantara huwa b'esperjenza ta' body rafting. Bejn it-trekking fi xmajjar u l-qbis fl-ilma tilħaq l-aktar żoni remoti u mhux mittifsa ta' dan il-kenji mill-isbaħ Siċiljan. Żjara f'fabbrika tal-inbit fuq l-għoljiet tal-Etna hija opportunità kbira biex tiskopri kemm iż-sbuħija tal-kampanja Siċiljana kif ukoll il-kċina awtentika ta' din il-gżira. La darba tkun hawnhekk fuq din il-bajja tista' tagħżel li tqatta' l-ġurnata tiegħek hawnhekk fuq ir-ramel tirrilassa warajk tara l-Etna u tgawdi l-veduti anki ta' Kastell Mola, jew inkella tista' taqta' l-ħin f'xi wieħed mill-beach clubs li din il-bajja toffri. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new site around At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new site around At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Immaġina kaw 3000 sena ilu. Il-negozjanti ġabu l-merkanzija tagħhom minn madwar il-Mediterran. Il-qassisin lestew ir-ritwali reliġjużi tagħhom fit-tempji kbar li kien hawn.
Il-wirt storiku ta' Ġardini Naxos ma waqafx mal-Griegi. Fil-fatt din il-belt tul is-sekli rat diversi ħakkiema fosthom ir-Rumani, l-Arab, Biżantini, Normanni kollha ħallew l-influwenza b'saħħitha tagħhom. Ġardini Naxos toffri numru ta' bajjiet sbieħ, xi wħud minnhom bir-ramel fin, oħrajn biċ-ċaker. Qiegħed Ġardini Naxos satejn bogħod minn Pozzallo. Hawnhekk huwa ġojjell kostali imdawwar bil-Baħar Jonju. Hawnhekk iktar minn sempliċement belt tal-vakanzi, huwa post fejn l-eku ta' ċiviltajiet antiki jarmonizza perfettament mal-vibrazzjonijiet tal-ħajja moderna. Il-lista ta' eskursjonijiet u attivitajiet avventura li tista' tagħmel minn Ġardini Naxos hija twila. Għalhekk iddeċidejt li naqsam magħkom uħud mill-eskursjonijiet favoriti tiegħi. Tajjeb li ngħidu li 20 minuta bogħod biss minn Ġardini Naxos insibu l-Canyon tal-Gole dell'Alcantara. Il-ġeoloġija distinta ta' dan il-post tagħmlu wieħed mill-iktar uniċi fl-Italja. Wieħed mill-aħjar mod biex tesplora Gole dell'Alcantara huwa b'esperjenza ta' body rafting. Bejn it-trekking fi xmajjar u l-qbis fl-ilma tilħaq l-aktar żoni remoti u mhux mittifsa ta' dan il-canyon mill-isbaħ Siċiljan. Il-vulkan Etna jinsab biss 42 km l-bogħod minn Ġardini Naxos. Dan il-vulkan huwa fost l-aktar attivi li għandna fuq il-pjaneta tagħna u jixraqlu li xi darba jew oħra almenu tesploraw jew inkella żżuru xi darba waħda. Minn Ġardini Naxos issib numru ta' eskursjonijiet għad-dispożizzjoni tiegħek sabiex tkun tista' tagħmel din ix-xewqa realtà. Sqallija hija magħrufa magħna l-Maltin għall-imbejjed tagħha. Nassigurakom li l-aħħar ġenerazzjoni ta' dawk li jfasslu l-imbejjed jaħdmu bħerqa u dedikazzjoni. Żjara f'fabbrika tal-imbit fuq l-għoljiet tal-Etna hija opportunità kbira biex tiskopri kemm iż-sbuħija tal-kampanja Siċiljana kif ukoll il-kċina awtentika ta' din il-gżira. Għal daw kollha li jħobbu s-sajf u dejjem ifittxu bajjiet ġodda biex jesploraw, nassikurakom jien li Ġardini Naxos għandha ħafna x'toffri. Nibdew mir-Ramel Debi, eżempju ta' Recanati, jew inkella l-ilmijiet kalmi tal-Bajja ta' San Giovanni. Hawnhekk nassigurakom jien li Ġardini Naxos għandu ħafna x'joffri għalikom. Tista' jew tirrilassa taħt l-umbrella, taqra xi ktieb, jew inkella todos u taħli l-enerġija mal-mowġ. La Spiaggia del Pirata ta' Ġardini Naxos hija bajja li għandha diversi ismijiet. Din il-bajja vulkanika żgħira hija mdawra bil-baħar li huwa ċar kristall. La darba tkun hawnhekk fuq din il-bajja tista' tagħżel li tqatta' l-ġurnata tiegħek hawnhekk fuq ir-ramel tirrilassa warajk tara l-Etna u tgawdi l-veduti anki ta' Kastell Mola, jew inkella tista' tqatta' l-ħin f'xi wieħed mill-beach clubs li din il-bajja toffri. Minħabba li din il-bajja tintlaħaq biss bil-mixi qatt ma tkun daqshekk kif fullata.
F'Ġardini Naxos it-tomiet ta' Sqallija jieħdu il-ħajja. Mill-frott ta' ċitru imsajjar mix-xemx għal frott il-baħar li jkun għadu kemm inqabad wara ftit minuti jiġi servut fuq l-imwejjed. Hawnhekk tista' tesperjenza l-veru tomiet awtentiċi Siċiljani. Dan huwa dak li jagħmel il-kċina Siċiljana daqshekk speċjali. Ingredjenti sempliċi u friski, preparati b'attenzjoni u tradizzjoni. Dan huwa dak li jagħmel Ġardini Naxos daqshekk speċjali, mhuwiex biss destinazzjoni għal vakanzi però wkoll huwa komunità li inti wkoll tista' tagħmel parti minnha anke jekk forsi għal ftit ġranet jew għal ftit żmien. Il-ħin tiegħi hawnhekk sfortunatament wasal fit-tmiemu, wasal il-ħin sabiex niekol, għalhekk insellmilkom niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss u minn hawnhekk ngħidilkom arrivederci. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new site around At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Għandi appell għat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colors of Benetton irridu naraw ir-ritratti tagħkom xitwin. Forsi meta mortu xi vakanza fuq is-silġ jew inkella bl-umbrella tax-xita intom sejrin l-iskola. Ibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook owenbonnici.tv u grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu toħorġu rebbieħa.